Ir-residenti fl-inħawi tas-Saqqajja fir-Rabat bdew protesta silenzjuża kontra l-lukanda proposta ssir qrib ir-residenzi tagħhom. Fl-aħħar jiem dawn ir-residenti waħlu posters mal-gradi ta' ġonna storiċi li jinsabu medda b'dan l-iżvilupp u jwasslu messaġġ ċar le għall-iżvilupp f'dawn il-ġonna. Dan hekk kif l-iżviluppaturi qed jipproponu li vilel mill-isbaħ bi stil neoklassiku u b'ġonna kbar li wieħed isib fuq in-naħa ta' wara qrib il-Knisja ta' Santu Wistin jinbidlu f'butik hotel. Proposta li qed issib oġġezzjoni qawwija minn diversi bnadi u li saħansitra għaqdet flimkien lil persuni minn kull spettru politiku f'sejħa kontra dan l-iżvilupp. Skont l-applikazzjoni oriġinali, jekk issir il-lukanda din ikollha qoli ta' 4 solari f'sit li huwa ddominat minn bini ta' żewġ solari u b'mill-inqas 47 kamra mifruxa fuq diversi solari. F'dawk li sallum il-ġurnata u ġonna kbar, l-iżviluppaturi qed jipproponu li jsir swimming pool waqt li se jkunu introdotti wkoll bar u ristorant. F'Diċembru li għadda fuq inizjattiva tal-Kunsillier Nazzjonalista Rudolf Grima u l-eks sindku tar-Rabat Sandro Kraus kienet organizzata wkoll laqgħa ta' informazzjoni b'attendenza ta' numru kbir ta' residenti rabtin. Fl-istess laqgħa tħabbar ukoll it-twaqqif tal-Fondazzjoni Saqqajja li għandha lan li tissalvagwardja liż-żona waqt li bdiet petizzjoni kontra dan l-iżvilupp. Minn dak iż-żmien l-iżviluppaturi għamlu diversi bidliet fl-applikazzjoni tagħhom, iżda dawn kienu akkużati mir-residenti li l-iskop tagħhom huwa biss li jħawdu l-imħuħ u jippruvaw isibu loopholes fil-liġi biex jilħqu l-iskop tagħhom. Fil-fatt minkejja dawn il-bidliet, ir-residenti baqgħu jaħdmu kontra dan l-iżvilupp u jisħqu li l-vilel li jinsabu medda jinżammu u jkunu protetti. Fost l-oġġezzjonijiet ta' residenti, apparti l-impatt viżwali ta' dan il-proġett, hemm ukoll iż-żieda fit-traffiku u aktar problemi ta' parkeġġ f'żona fejn din il-problema diġà teżisti. Is-sit propost huwa klassifikat bħala żona ta' konservazzjoni urbana u ta' livell sensittivoli f'dak li għandu x'jaqsam mal-arkeoloġija fejn suppost il-bini ikun sa massimu ta' 2 solari. Sadattant fl-aħħar jiem, il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista għal Kunsill Lokali tar-Rabat, Karl Muscat, kiteb ittra lill-UNESCO fejn talab protezzjoni internazzjonali kontra l-iżvilupp u dak li refera għalih bħala tħassir tal-identità ta' fjal Santu Wistin.